13 sena ilu meta gvern Laburista kellu problemi bil-maġġoranza parlamentari tiegħu, Lorenz Gonzi kien stqarr li jekk is-soluzzjoni għal dawn il-problemi kellha tkun elezzjoni ġenerali, allura l-pajjiż kellu jmur għal elezzjoni ġenerali. F'kummenti ma' The Times fil-11 ta' Ġunju tal-1998 bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi kien iddikjara li dak li kien għaddej minnu ta' iż-żmien gvern Laburista ma setax jibqa' għaddej għal dejjem. Gonzi kien saħaq li kien se jkun diffiċli ħafna l-gvern Laburista li jibqa' miexi daqs li kieku ma kien ġara xejn f'ċirkostanzi diffiċli bħal dawk li kien fihom. Fi kliem Lorenz Gonzi, l-aħħar ħaġa li l-ekonomija kellha bżonn fl-1998 kienet kriżi politika. 13 sena ilu Gonzi kien saħaq li l-kriżi politika ta' dak iż-żmien kienet tinħtieġ obbligazzjonijiet kostituzzjonali. Fl-1998 Lorenz Gonzi kien iddikjara li fl-opinjoni tiegħu l-Prim Ministru kien obbligat kostituzzjonalment illi jinforma lill-President bis-sitwazzjoni ta' dak iż-żmien. Illum iżda Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru qed jibqa' jirrifjuta illi jressaq vota fiduċja fil-gvern tiegħu minkejja illi d-deputat Franco De Bono ddikjara illi m'għadux jagħmel parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista.